Fl-aħħar 5 snin it-tfaddil tal-Maltin u l-Awċin żdied bi ftit aktar minn 11 biljun u 900 miljun euro. Ċifri li kiseb One News mill-Bank Ċentrali ta' Malta juru kif id-depożiti tal-Maltin u l-Awċin fil-banek lokali żdiedu b'5 biljun u 800 miljun euro. L-istess ċifri juru li d-depożiti f'istituzzjonijiet mhux finanzjarji bħal bonds tal-gvern u kumpaniji privati żdiedu bi ftit aktar minn 6 biljun euro fl-aħħar 5 snin. F'Jannar tas-sena 2017 id-depożiti mal-banek lokali mill-Maltin u l-Awċin kienu jlaħqu kważi 17 biljun u 300 miljun euro. Iżda f'Jannar ta' din is-sena id-depożiti kienu jlaħqu qrib 23 biljun u 100 miljun euro. F'Jannar tas-sena 2017 l-investimenti tal-Maltin u l-Awċin li ma sarux mal-banek kienu jlaħqu kważi 17 biljun u nofs miljun euro. Iżda f'Jannar ta' din is-sena dawn l-investimenti kienu jlaħqu ftit iżjed minn 23 biljun u nofs euro. Id-deputat dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija l-Professur Philip von Brockdorf jgħid li din iż-żieda tista' tiġi attribwita għall-effetti tal-pandemija u l-wirt minn ġenerazzjoni għal oħra. Depożiti bankarji fatt tista' tkun dovuta għal affarijiet. Net bla dubju hemm żieda fil-attività ekonomika, tkabbir ekonomiku li wassal allura għal żieda fil-assi finanzjarji u allura depożiti bankarji. U dik ovvjament tkabbir ekonomiku partikolarment qabel il-pandemija kien wieħed ċara ġifieri kien hemm tkabbir ekonomiku biex ngħidlek straordinarju. L-aktar depożiti popolari huma f'dawk ta' kontijiet kurrenti fejn f'Jannar ta' din is-sena kienu jlaħqu is-17 biljun u kwart ta' miljun euro, żieda ta' kważi 7 biljun euro meta kkumparati ma' Jannar tas-sena 2017 fejn kienu ilaħqu ftit aktar minn 12 biljun euro. Von Brockdorf jgħid li fl-aħħar snin żdiedet il-popolarità ta' dawn it-tip ta' kontijiet. Però ovvjament ifisser ukoll li għandek parti mill-popolazzjoni u parti sostanzjali li tippreferi tħalli ċertu savings jew ċertu likwidità biex ovvjament imbagħad tuża ċertu assi oħra fosthom il-proprjetà, xiri ta' proprjetà. Li ovvjament jirrendu ferm iktar ovvjament minn kontijiet fissi jekk speċjalment jekk inti mbagħad il-proprjetà tikkrea fis-suq tal-kirien. Isegwu wara huma d-depożiti fissi li kienu jlaħqu 3 biljun u 600 miljun euro. Hawnhekk kien hawn tnaqqis meta kkumparat ma' Jannar tal-2017. F'dik is-sena id-depożiti f'kontijiet fissi kienu jlaħqu l-4 biljun u 728 miljun euro. Jiġifieri f'5 snin id-depożiti fissi tal-pubbliku mal-banek naqsu bi ftit aktar minn biljun euro. Dan it-tnaqqis u mifhum li hu konsegwenza fit-tnaqqis tar-rati tal-interessi mill-banek. Von Brockdorf jgħid li ħafna Maltin u Awċin saru jippreferu jinvestu jew jiddepożitaw f'investimenti oħra. Però waqt li bonds u fil-fatt anki reċentement baqgħu ħerġin bonds ġifieri ta' kumpaniji eċetera, hemmhekk għandek rata hija ferm ogħla mill dik li ovvjament il-banek joffru permezz ta' kontijiet fissi. Bejt ieħor tista' tkun bejn 3 u 4% possibilment ftit aktar ukoll. Allora ovvjament hija iktar attraenti li biex tiddepożita bonds ta' kumpaniji, ta' azzjendi, fejn ovvjament ir-rata tal-imax hija ferm ogħla. L-akbar żieda fid-depożiti b'mod totali fl-aħħar 5 snin kienet fis-sena li għaddiet. Fil-fatt bejn Diċembru tas-sena 2020 u Diċembru tas-sena 2021 kien hemm żieda ta' qrib il-biljun u 900 miljun euro. Von Brockdorf għatwa din iż-żieda għall-pandemija kif ukoll għad tkabbir ekonomiku. Ovvjament naħseb li dis-sena se jkun tkabbir ta' madwar 5% li ovvjament jindika wkoll allura li l-ekonomija qed tiġġera allura attività ekonomika kif kienet qabel il-pandemija.